I am Sister Mimosa and I come from Albania. I am Sister Maria, I come from Spain. I am Sister Regina, I am Italian, and before coming to Malta, I was a missionary in Patagonia, Argentina for 18 years. We came to Malta on 2019, and we came here to make grow the charism as Salesian Sisters of Don Bosco, in continuity with what we were doing already in our presence, but also with the possibility of giving a new boost, of creating something new according to the needs of the Church in Malta. And then since then, we have been, the Holy Spirit and ourselves, trying to find out where and how can we offer our charism here for the young people in Malta. Our charism is the holistic education for the young people, in a holistic education which includes evangelization. For us as Salesian Sisters, life in community is fundamental to live our vocation. We live our mission for the young people, not as individuals, but as a community. It is an opportunity to grow spiritually in a family atmosphere where we can feel happy and share this happy with the people we meet. Growing up, facing the difficulty of life, I understood and I learned that there is the inner strength that the Father gives us to live the events of the day with faith. When I was a young girl in Albania, the missionaries, the Salesian Sisters, came in Albania. They brought the Holy Spirit, I think, the spirit of the Salesians, and the family spirit. And I was amazing, attracting by them, but full of question. Why did they leave their countries? Why they came in Albania to serve my people, my country, without knowing the language, culture, and nothing? And today I see myself in the same position with an international community, with sisters who I didn't know before, from different countries, cultures, experiences, and living happy together for the same mission, with the young, for the young, here in Malta to serve the Maltese Church. And this, according to me, only the Holy Spirit can do it. For me, the Holy Spirit is the infinite potential of God's love, who is constantly creating love. We had a prayer on Christmas, full of people, international people, and I say, my God, here is really the Holy Spirit. All the world is here together with Jesus, and according to me, again, this is the experience of the Holy Spirit, and this experience of we together in this way of faith, growing together each day. Yes, remain amazing. O Shpirti i Shenjtë ngushëllues, përsosi në ne veprën e filluar nga Jezusi, i jepi zell misionit ton. Gjithçka të jetë e madhe në ne, kërkimi dhe kulti i së vërtetës, dhe gjithçka të përputhet me ty, o Shpirt dashurie. Amen. Lodwa tajba, nilqawkom għal-qoddisa tal-lum il-mexxija minn Monsignor Charles Cordina, il-Vigarju Episkopali tas-Segretarjat tad-Djakonija fl-Arċidjoċeżi ta' Malta.
L-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. U miegħek ukoll. F'isem Ġesu nagħtikom il-ħodba u l-ġura tat-tajba. Ejjew niftħu qalbna l dan Ġesu li qiegħed magħna f'din il-quddiesa, f'din l-Ewkaristija. Inselmu b'mod speċjali l dawk li bħalissa jinsabu fl-isptarijiet, fid-djar tal-anzjani, fid-djar tagħhom li huma morda, muġuha, fl-inkwiet. Nitolbu wkoll għalikom li qegħdin barra minn Malta f'pajjiżi fejn mortu bħala immigranti, nitolbu għalikom ħalli din l-esperjenza tal-fidi tkun dejjem fiċ-ċentru tal-ħajja tagħkom. Jew niftħu qalbna l dan Ġesu li se jkollna magħna f'din il-quddiesa, ngħidu grazzi lil Alla ta' dak kollu li qed jagħmel magħna fil-ħajja tagħna. Nitolbu ħjejna ħalli din il-ġurnata ngħixuha fil-grazzja tiegħu. U nitolbuh maħfra bil-qalb tan-nuqqasijiet tagħna. Mulej ħnina, Mulej ħnina. Kristu ħnina, Kristu ħnina. mulej ħnina, Mulej ħnina. iħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubitna u jwassalna fil-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Għatina mulej li d-dinja timxi skont l-ordni tiegħek għall-paċi tagħna u li l-Knisja tiegħek tqimek ferħana fis-sliem. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pietru Apostlu. Eżis, il-profeti li ħabbru l-grazzja li kellha tingħata lilkom stħarġu u tkixfu fuq din is-salvazzjoni. Huma kienu jitkixfu il-mod u f'liema żmien kien qiegħed jaħseb l-Ispirtu ta' Kristu li kien fihom meta kien jiġdilhom minn qabel id-tbatijiet ta' Kristu u l-glorji tiegħu li kellhom jiġu warajhom. Lilhom kien marraf li mhux għalihom infushom imma għalikom kien jiswa dak li huma kienu jħabbru u li issa kien imxandar lilkom minn dawk li bil-qawwa tal-Ispirtu Santu mibgħut mis-sema qegħdin jagħtukom l-Evanġelju. Dawn huma l-ħwejjeġ li l-anġli stess jixtiequ jifhmuhom sewwa. Għalhekk kunu mħażmin fir-ruħ u rżina f'kollox, ittamaw għal kollox fil-grazzja li għad tingħatalkom meta jidher Ġesu Kristu bħala wieħed ubbidjenti tgħixux skont il-ġibdiet ta' qabel meta kontu għadkom tgħixu fl-injoranza tagħkom, iżda bħalma qaddis u dak li sejħilkom kunu intom ukoll qaddisin fl-inġiba tagħkom kollha għax hu miktub kunu qaddisin għax qaddis jien. Il-kelma tal-mulej. Ħajli l-Alla. Salm responsorjali. Għarraf il-mulej is-salvazzjoni tiegħu. Għarraf il-mulej is-salvazzjoni tiegħu. Għannu lil-mulej għanja ġdida għax għamel ħwejjeġ tal-għaġeb. Ġibditlu r-rebħa l-emenija tiegħu u driħ imqazza tiegħu flimkien għarraf il-mulej is-salvazzjoni tiegħu. Għarraf il-mulej is-salvazzjoni tiegħu f'għajnejn il-ġnus wera il-ġustizzja tiegħu. Ftakar fit-tieba u l-fedeltà tiegħu mal-poplu ta' Iżrael flimkien għarraf il-mulej is-salvazzjoni tiegħu. L-art kollha minn tarf għall-ieħor rat is-salvazzjoni ta' Alla tagħna. Għajtu bil-ferħ lill-mulej fl-art kollha, infexxu fil-għena, ifirħu u għannu flimkien għarraf il-mulej is-salvazzjoni tiegħu.
sit is-sema u l-art, għax inti dawn il-ħwejjeġ tas-saltna u rejthom li ċkejknin. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelu skont San Mark. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien, qabeż Pietru qal lil Ġesu tajjeb, aħna ħallejna kollox u ġejna warajk. Qallu Ġesu, tassew ngħidilkom li fost daw kollha li minħabba fija u l-Evanġelu iħallu lil darhom, jew lil ħuthom, jew lil ommhom, jew lil missierhom, jew lil uliedhom, jew l-għelieqi tagħhom. Ma hemm ħadd fosthom li minn issa f'din id-dinja stess ma jirċevix għal 100 darba aktar djar, aħwa, subien u bniet, ommijiet, ulied, għelieqi, flimkien ma' persekuzzjonijiet u l-ħajja ta' dejjem fi żmien li ġej. U ħafna huma tal-ewwel li jiġu l-aħħar u tal-aħħar jiġu l-ewwel. Din li għadna kemm qrajna hija l-kelma tal-mulej Ġesu. Tifħir lilek Kristu. Hekk tal-Vanġelu jien vera hekk jimlini b'ħafna ferħ għaliex fl-esperjenza tiegħi bħala saċerdot il-fatt li Ġesu talabni biex inkun tiegħu u nagħżel lilu fil-ħajja tiegħi. Inħoss li dan il-Vanġelu huwa veru. Ila li ġdan li qal Ġesu il-100 darba aktar inħossa fil-ħajja tiegħi. Jiena nsurtajt tifel waħdi u qatt ma ħassejtni waħdi. Ila li ġdejjem ħassejt li l-mulej provdili tant nies li tista' taqsam ħajtek magħhom u li tgħix magħhom. Fosthom anki ħut is-saċerdoti li magħhom ngħix anke l-esperjenza tal-Vanġelu. Però mbagħad għalilna anki ommijiet kemm grazzja kbira li verament ħoss li mħabba ta' ħafna nies li jduru bik, li jieħdu ħsiebek, kważi ngħid ifisduk ukoll. Kemm vera din l-esperjenza li qal Ġesu li inti ma tibqax waħdek meta tagħżel Ġesu, anzi, Ġesu jimlik b'ħafna mħabba. U din hija l-grazzja ta' meta tagħżel Ġesu. Kemm vera l-kelma tiegħu. U għalhekk tifhem ukoll kemm vera dak li qed iwedna wkoll li wara din l-esperjenza din il-ħajja fosthom kif qal Ġesu anki persekuzzjonijiet għax dak se jkun hemm dejjem id-diffikultajiet, l-isfidi, d-batijiet dik hija parti mill-esperjenza tal-imħabba tagħna lejn Ġesu kif qalu stess, però mbagħad hemm ukoll din l-esperjenza tiegħu fil-glorja tal-ġenna. Però din l-esperjenza fil-glorja tal-ġenna mhix xi ħaġa li tiġbdek biex inti allura tħobb il-Ġesu bil-maqlub. Tħobb il-Ġesu u se jagħtik din il-milja tal-ferħ issa u għal dejjem. Imma x'tħobb il-Ġesu. Għax Ġesu jkun fiċ-ċentru tal-ħajja tiegħek. U verament tinduna li dan Ġesu jimlilek ħajtek u qalbek b'xi ħaġa sabiħa. Mhux ta' bxejn li kienet sabiħa wkoll dak li smajna anki fl-ewwel qari fejn fil-fatt San Pietru qed jgħidilna kemm importanti li nittamaw f'dan Ġesu, f'dan l-Ispirtu tiegħu, f'din l-imħabba tiegħu, għax jisa salvana din l-esperjenza tiegħu. U għalhekk wasal biex jgħidilna kif fatt insibu fl-Iskrittura f'Ġeremija li Alla jgħidilna jiena qaddis u nixtieq li tkunu qaddisin bħali. Kemm sabiħa. Alla jixtieqni bħalu, xejn inqas minnu. Jixtieq li jien verament ngħix din l-esperjenza tal-imħabba ta' Alla. Kif ftakkarna nhar il-ħadd li għadda fit-Trinità Qaddisa. Kemm sabiħa din l-esperjenza tal-imħabba ta' Alla li Ġesu waslinna propju jixtieq li din l-esperjenza tal-imħabba tal-Alla l-Missier li benu l-Ispirtu Santu tkun anki bejnietna, naqsmuha bejnietna. Ħalli nkunu aħna wkoll din l-esperjenza tat-Trinità, kemm bħala xhieda f'din id-dinja, però anke bħala esperjenza li twassalna biex tippreparana biex ingawdu din l-esperjenza fil-ġenna. Però kemm grazzja kbira li dan Alla għamel minn kollox biex verament jagħtina l-imħabba kollha tiegħu, inkluż il-ħajja tiegħu. Ejjew nirringrazzjaw lil Alla, ejjew nintelqu fideh,
Jew nħallu l-Ġesu jkunu dak li jispirana, dak li animana, dak li jħeġġiġna, dak li verament qed jimla il-ħajja tagħna u l-qalb tagħna. Nirringrazzjawh ta' din l-imħabba tiegħu. Kien insabu fil-preżenza ta' Alla, dan Alla li jħobbna, jew induru lejh u nitolbuh jilqa' dawn it-talbiet tagħna. Nitolbu għal paċi fid-dinja. Ħalli l-mexxija tal-ġnus ifittxu soluzzjonijiet ta' paċi, ħalli ma jħallux il-bledmin ibatu iktar. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal-familji tagħna. Saħħaħna fir-rabta u r-rispett ta' bejnietna. Għatina l-grazzja li fid-djarna jkun jixraq il-preżenza tiegħek. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal dawk li bħalissa jinsabu fuq il-postijiet ta' xogħol tagħhom. Ħuħsibhom mulej u ħarishom minn kull ħsara u minn kull deni. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għalina l-koll. Għatina l-grazzja li nħallu l-Ġesu ikunu id-dawl tagħna, ikunu dak li jispirana b'dak li hu tajjeb u jkunu li jgħinna insiru qaddisin. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal dawk li qalulna biex nitolbu għal-jom fit-talb tagħna. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Duru lejn il-Madonna li ilhom tagħna u nitolbu għal li tieħu ħsieb kull wieħed u waħda minna u tieħu ħsieb dawn il-persuni kollha li talbuna nitolbu għalihom. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkenti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umalla, tlob għalina mill-ġinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Nitolbu biex dan is-sagrifiċċju tagħna ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. U Alla jintatina l-ġid tal-art biex minnu nġibulek l-offerti tagħna u inti l-qaħħom għax taf li aħna nofruhomlok. Bħala qaddejja għatina verament il-grazzja li fil-ħnina tiegħek tagħmel li bħalma dawn l-offerti jiswew ta' mertu għalina quddiemek hekk ukoll insibuhom ta' ġid biex niksbu il-premju tas-sema bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfaw lubna għal fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Nisu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u ta' ġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullum kien ngħidulek grazzi. Għat li xejn ma teħtieġ it-tifkir tagħna, inti jogħġbok tagħtina l-grazzja biex minn qalbna nroddulek ħajr. Għax jekk il-ġieħ li nagħtuk ma jsidlek xejn fik innifsek imma lilna jiswilna s-salvazzjoni tagħna permezz ta' ibnek Ġesu. Għalhekk flimkien mal-anġlu mal-qaddisin aħna wkoll flimkien magħhom nixtiequ bil-qalb intennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewwiet u l-art mlija bil-glorja tiegħek.
Osanna fl-ola ta' smewit. Imbirek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fl-ola ta' smewit. Qaddis tas-sew int mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbu dan l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' ibnek Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ħibati ħal-ħobs radlek il-ħajr qasam tali dixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu l-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ek ukoll wara li kilaħa l-kalċi reġarat il-ħajr tali dixxipli tiegħu u qal. Ħudu u xorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għall-bledmin kollha għall-maħfra tad-nubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan li għanna fostna issa huwa Ġesu li bent Alla li bimħabba qed joffri lilu nnifsu f'din l-Ewkaristija mqazza. Dan hu il-misteru tal-fidi tagħna. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rroddulek ħajra xoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Kum iċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li neħdu sehem mill-ġisem u mid-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Aqgħadha fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Arċisqof tagħna Charles, l-Isqof Joseph li qed jgħinu l-isfijiet, is-saċerdoti, ir-reliġjużi, il-persuni konsagrati, il-miżżewġin u li mamdin kollha. Ftakar fil-familji tagħna. Ftakar fil-morda fil-familji tagħna. Ftakar fil-mejtin tal-familji tagħna. U fil-mejtin kollha daħħalhom quddiemek fid-dawla tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-kol nitolbuk, għata lilna wkoll il-wirth tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni mqazzhom Alla Marija, mal-Arus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu u ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla missieri tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew npoġġu l-fiduċja tagħna f'dan Alla li huwa l-missier tagħna. Ejjew noffru din it-talba li għallimna Ġesu propju fiduċja kbira fih. Missierna li inti fis-smewit jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema ejda fl-ard. Ħobsna ta' kuljum agħtina llum. Aħfrilna d-nubitna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fi tiġrib, isteħlisna mid-deni. Eħlisna li tolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiba u leħnina tiegħek il-paċi fi żminna biex inkunu ħilsa dejjem id-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek is-saltna l-qawwa u l-glorja l-dejjem. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-apostli tiegħek inħallilkom is-slim nagħtikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubitna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-slim u l-għaqda li int trid fiha, int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Noffru lil xulxin il-paċi tagħna. Ħaruf Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi.
Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj, bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu intajt il-ħajja lid-dinja. B'dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek eħlisni minn ħtieti kollha minn kull ħażen. Żommni dejjem fidili l-kmandamenti tiegħek u tħallina qatt ninferet minnek. Dan hu Ġesu li qed joffri lilu nnifsu f'din l-Ewkaristija mqazza. Ħinina aħna li ġejna mistiedna biex nirċevuh ġewwa fina. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi żdejt kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Grazzi, Sinjur Alla, u għaffirli, Sinjur Alla. Nitolbu. Tmajtna mulej blikel li salvana. Is-sagrament li bih ferħina tiegħek tajjixna fuq dil-art. Fit-tiba tiegħek għamil li permezz tiegħu jkollna sem fil-ħajja ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Berikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Nbirku lil-mulej, nroddu ħajr lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-Qudiesa tal-lum. It-talba ta' Rożarju tistgħu issegwuha online fuq Knisja.mt u Newsbook Malta. Jew inkella fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Casa Fratelli Tutti hija dar li tesprimi l-Knisja li tilqa'. Hija dar li ingħatat mill-Knisja ta' Malta lill-Fakultà ta' Teoloġija n-numru ta' snin li fiha tospita numru ta' saċerdoti li jiġu minn pajjiżi fqar biex huma jkunu jistgħu jkomplu l-istudji tagħhom hawn Malta. U għalhekk aħna qed nilqgħu lilhom. U fl-istess waqt din isservi wkoll għar-arricchiment għalina għaliex il-preżenza tagħhom hija preżenza li tħalli l-ġid. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen.
Alla tagħna sma' talb tagħna ħlisin u waqaf magħna. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Marija Santissima urin inti jomna, lik isma' talb tagħna. Ġesu li twilet għalina li tkun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaffrinna dnubitna, eħlisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erwieħ kollha l-aktar dawk li ħtieġu il-ħniena tiegħek. L-ewwel misteru ta' tbatija, meta Sidna Ġesu mar fil-ġnien tal-Ġetsemani u hemmhekk ereq l-araq tad-demm. Missierna li inti fis-smawiet tqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema jgħidu fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum affrinna dnubitna bħalma nafru l-minuħati għalina ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slima lik Marija bl-grazza mimlija l-mulej miegħek imberkindi fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt. Slima lik Marija bl-grazza mimlija l-mulej miegħek imberkindi fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bl-grazza mimlija l-mulej miegħek imberkindi fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bl-grazza mimlija l-mulej miegħek imberkindi fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bl-grazza mimlija l-mulej miegħek imberkindi fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bl-grazza mimlija l-mulej miegħek imberkindi fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bl-grazza mimlija l-mulej miegħek imberkindi fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bl-grazza mimlija l-mulej miegħek imberkindi fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bl-grazza mimlija l-mulej miegħek imberkindi fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bl-grazza mimlija l-mulej miegħek imberkindi fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja l-Missier, l-Liben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti jomna, għalik isma' talb tagħna Ġesu twilet għalina li tkun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaffrinna dnubitna ħlisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-erwieħ kollha speċjalment dawk l-aktar jeħtieġu il-ħniena tiegħek. It-tieni misteru ta' tbatija meta l-Sidna Ġesu rabtuh ma' kolonna u sawtuh. Missierna li inti fis-smawiet tqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema jgħidu fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum affrinna dnubitna bħalma nafru l-minuħati għalina ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slima lik Marija bl-grazza mimlija l-mulej miegħek imberkindi fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bl-grazza mimlija l-mulej miegħek imberkindi fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bl-grazza mimlija l-mulej miegħek imberkindi fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bl-grazza mimlija l-mulej miegħek imberkindi fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bl-grazza mimlija l-mulej miegħek imberkindi fost in-nisa
Umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bli-grazza mlija l-mulejmijek, imberkindi fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bli-grazza mlija l-mulejmijek, imberkindi fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bli-grazza mlija l-mulejmijek, imberkindi fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bli-grazza mlija l-mulejmijek, imberkindi fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bli-grazza mlija l-mulejmijek, imberkindi fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Glorja l-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Marija Santisma, urna li inti jomna, għalik isma talb tagħna, Ġesu li twilet għalina ikun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaffrinna d-nobitna ħlisna min-nar tal-inferno. U l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. It-tielet misteru ta' tbatija, meta l-sidna Ġesu poġġewlu fuq rasu kuruna tax-xewk. Issirna li inti fis-smawiet tqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema jgħidu fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum aħfrinna d-nubietna, bħalma naffru l-minu ħati għalina, ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna minn kull din. Slima lik Marija bli-grazza mlija l-mulejmijek imberkindi fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bli-grazza mlija l-mulejmijek, imberkindi fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bli-grazza mlija l-mulejmijek, imberkindi fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bli-grazza mlija l-mulejmijek, imberkindi fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bli-grazza mlija l-mulejmijek, imberkindi fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bli-grazza mlija l-mulejmijek, imberkindi fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bli-grazza mlija l-mulejmijek, imberkindi fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek. Qaddisa Marija Mmalla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bli-grazza mlija l-mulejmijek, imberkindi fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bli-grazza mlija l-mulejmijek, imberkindi fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bli-grazza mlija l-mulejmijek, imberkindi fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Glorja l-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Kif Santu. kien mill-bidu, issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, urina li inti jomna, għalik isma talb tagħna, Ġesu li twilet għalina ikun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaffrinna d-nobitna, ħlisna min-nar tal-inferno. U l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Ir-raba misteru ta' tbatija, meta l-sidna Ġesu għabbewh bl-għowda tas-salib. Missierna li inti fis-smawiet tqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema jgħidu fl-ard.
Ħobżna ta' kuljum għatina l-lum għafrinna d-nubietna bħalma nafru l-minu ħati għalina d-daħħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Slima lik Marija bli grazzom li għal-mulejmiek, berkindi fost nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Slima lik Marija bli grazzom li għal-mulejmiek, berkindi fost nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Slima lik Marija bli grazzom li għal-mulejmiek, berkindi fost nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Slima lik Marija bli grazzom li għal-mulejmiek, berkindi fost nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Slima lik Marija bli grazzom li għal-mulejmiek, berkindi fost nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Slima lik Marija bli grazzom li għal-mulejmiek, berkindi fost nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Slima lik Marija bli grazzom li għal-mulejmiek, berkindi fost nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Slima lik Marija bli grazzom li għal-mulejmiek, berkindi fost nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Slima lik Marija bli grazzom li għal-mulejmiek, berkindi fost nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Slima lik Marija bli grazzom li għal-mulejmiek, berkindi fost nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Gloria al-Missir, l-Iben u l-Ispiritu Kif Santu. kien mill-bidu, issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Marija Amen. Santisma, urina l-inti jomna, għalik isma tal-btana, Ġesu li twilet għalina, li tikun bnidem bħalna. U Ġesu tijie jaffrinna d-nubitna, eħlisna minnar tal-infen, u l-ġenna l-erbiħ kolla, speċjalment dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Il-ħames misteru ta' tbatija, meta l-sidna Ġesu salbuh fuq is-salib, u wara 3 sigħat ta' agonija fuqu miet. Missierna li jinti fis-smawiet titqaddis ismek tiġi saltnatek, ikuli tritin kif fis-sema jgħidu fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina l-lum għafrinna d-nubietna bħalma nafru l-minu ħati għalina d-daħħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slima lik Marija bli grazzam li għal-mulejmiek, berkindi fost nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Slima lik Marija bli grazzam li għal-mulejmiek, berkindi fost nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Slima lik Marija bli grazzam li għal-mulejmiek, berkindi fost nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Slima lik Marija bli grazzam li għal-mulejmiek, berkindi fost nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Slima lik Marija bli grazzam li għal-mulejmiek, berkindi fost nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Slima lik Marija bli grazzam li għal-mulejmiek, berkindi fost nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Slima lik Marija bli grazzam li għal-mulejmiek, berkindi fost nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Slima lik Marija bli grazzam li għal-mulejmiek, berkindi fost nisa,
unbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bli-grazza mlija l-mulejmiek, mberkindi fost l-nisa, unbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bli-grazza mlija l-mulejmiek, mberkindi fost l-nisa, unbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Gloria al-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Sant. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Slim għalik Sultana, tal-ħnina ħajja ħlewa u tamatana. Slim għalik li kinajtu li xaħna turufnatu li teva. Dilet nitnedu aħna nibbu nofu f'dan għal-wid ta' dmuħ. Ija mela avukata tagħna dawwalina u klejnietiek tal-ħnina. Urina wara dan it-turufnament l-Ġesu, frott imbirek tal-ġuftijek, u ħanina, u pija, u ħelwa, u Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa, missierna li inti fis-smawit, jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikuli tritint kif fis-semek do fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina l-lum maħfrinna d-nubietna bħalma nafru l-minuħati għalina, id-daħannix fit-tidrib iżdaħlisna mid-deni. Slim għalik Marija bli-grazza li għal-mulejmiek, imberkindi fost il-nisa, unbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Gloria al-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Sant. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Għall-erwieħ tal-purgatorju. Għatijom u mulej il-mistriħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddifuq. Jistriħu fis-slim. Ammen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu smana. Kristu ismana. Kristu l-qattal btana. Kristu l-qattal btana. Missier eternalla. Ħenna lina. Ibbenalla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu għaddis Alla. Ħenna lina. Trinità għaddis Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' ġbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħnina. Itlob għalina. Om tal-grazzja talla. Itlob għalina. Om it-tama. Itlob għalina. Om li zjed safja. Itlob għalina. Om li zjed nadifa. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-parir tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollu kaqal. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull ima. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta malla. Itlob għalina. Mela tal-dusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħtana. Itlob għalina. Amara tal-Ispiritu Sant. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tiba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka ta' Rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib ta' sema. Itlob għalina. Kewba ta' filodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-mitimbin. Itlob għalina. Farax tal-migranti. Itlob għalina. Farax tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultan tal-anġli. Itlob għalina. Sultan tal-patriarki. Itlob għalina. Sultan tal-profeti. Itlob għalina. Sultan tal-apostli. Itlob għalina. Sultan tal-martri. Itlob għalina. Sultan tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultan tal-verġni. Itlob għalina. Sultan tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultan amnista minn l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultan amtella s-sema. Itlob għalina. Sultan tal-Rosarju mqaddes. Itlob għalina. Sultan tal-familja. Itlob għalina. Sultan tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nobit tad-dinja. Aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi d-nobit tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi d-nobit tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina għaddisom Alla. Xikun jisħu inna dak li wedna Kristu. Nitolbu. Għatilina għaddejja tiegħek moli Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħ il-ġisem. U bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusa mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu ilena ta' dejjem bi Kristu. Talba
lil San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida, kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Irasnu Alla nitolbuk bil-ħerqa, int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema. Itfa' bil-qawwa t'Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżina l-oħra li jġerrew fid-dinja għat-telfin tal-irwieħ. Amen. Amen. Talba lil San Ġusepp. Slim għalik ħarries tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek lill-ibnu. Fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Mqaddes Ġuseppi, kun missier għalina l-koll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Ġusepp, itlob għalina. San Sebastjan Martri, Itlob għalina. San Tirrokku, Itlob għalina. San Pawl Missina, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazju Falzon, Itlob għalina. Beata Deodata Pisani, Itlob għalina. intkom għaddesin protetturi Itolbu tagħna. għalina. Nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb, ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak repitinna l-fidwa tiegħek. Int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem mażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sakrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirek l-kbir Alla Marija Santissima, imbirek l-imqazza Immakulata Konċezzjoni tagħha, imbirek it-tlu glorjus tagħha fis-sema, imbirek Alla fl-isem, imbirek l-isem ta' Marija Verġnu Om, imbirek San Ġusepp Arus tas-sismu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.